L-eks kontistabbli tal-Pulizija biex li l-istupra bosta drabi kollega tiegħu fl-asta tal-imsida wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġiba kontrih bil-kawża ġiet differita biex tkun tista' tibda l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tiegħu. Il-Maġistrat Monika Vella qalet li fl-ewwel seduta id-difiża indikat li kien hemm possibilità ta' ammissjoni wara li tinstema' x-xhieda tal-vittma ta' 23 sena li allegatament sfat stuprata mill-ġuvni fil-bini tal-asta tal-imsida. Madankollu id-difiża mmexxija mill-avukati Alfreda Bela, Franco De Bono u Amadeus Kakija qalu lill-qorti li l-imputat bidel femtu u mhux lest li jirreġistra ammissjoni. Fid-dawl ta' dan il-Maġistrat għaddit il-kawża lir-Reġistratur tal-Qorti biex kif isir fi preżentati oħra l-atti tal-akkuża jgħaddu għand maġistrat ieħor biex jibda jisma' l-każ fl-istadju ta' kumpilazzjoni. Fis-seduta tal-erba' l-kuntistabbli ta' 23 sena kienet se tixhed permezz ta' video conference li kienet diġà mqabbda fl-awla bilan li tiġi protetta l-identità tal-vittma f'dan l-allegat każ ta' stupru. Kien hawn li l-Pulizija reġgħet tieħed mill-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra l-Vizzi u membri tal-SRT lejn it-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli, hekk kif ma natax il-ħelsil mill-arrest. L-eks pulizija jinsab mixli wkoll b'fastidju sesswali, kemm fuq l-allegata vittma ta' stupru u kif ukoll tfajl oħra fil-korp f'karozza tas-servizz. Fit-tmiem is-seduta l-qorti tennit l-ordni biex l-ismijiet u d-dettalji tal-akkużatu tal-vittmi ma jixxandrux minħabba n-natura tax-xogħol tagħhom.